l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fis-Sala Marija Reġina fil-Marsa, il-Pageant Group Marija Reġina qed jitella wirja artistika b'xogħol maħdum minn melħ kulurit bl-isem Vita Christi. F'din il-wirja wieħed jissejra x-xogħol rikku preċiż tal-membri ta' din l-għaqda mifruxin fuq jiem sħaħ biex jinħadmu platti u inkwatri maħdumin bil-melħ u ddiżinjati bl-aġin u lazz, flimkien ma' wirja ta' personaġġi fuq inkwatri ddiżinjati bl-istess melħ kulurit. One News segwa l-aħħar preparamenti qabel fi 17 ta' Marzu tinfetaħ għall-pubbliku. F'kumment li tana ċ-chairman tal-għaqda, Martin Kallejja, u spjega x-xogħol li l-membri jagħmlu matul dan iż-żmien biex jippreparaw għall-wirja bħal din. Bħalissa qed nippreparaw għall-wirja artistika kif qed taraw dak ix-xogħol kollu maħdum mill-melħ kulurit. Sodisfazzjon għandna żgħażagħ u għandna adulti wkoll jaħdmu. Huwa xogħol rik ħafna, xogħol ta' paċenzja. Waqt iż-żjara li għamilna, ħadna l-opportunità wkoll nitkellmu ma' Ġulja Mizzi ta' 10 snin li hi l-iżgħar membru preżenti taħdem dan ix-xogħol fejn saħqet għal xi toġobha din is-sena warti. Jiena nħobbu dan ix-xogħol għax tista' għad tagħmel xi ħaġa differenti mill-iktar fuq karta u qatt ma provajta di u vera toġobni għax tista' tpoġġi l-affarijiet u tista' tagħmel bil-koluri u minn kollox anke bil-melħ. Min-naħa l-oħra, Fraċali Azzoppardi ta' 58 sena, l-akbar membru tal-għaqda li wkoll kien għaddej b'ħidmietu, għalilna li dan ix-xogħol ilu jagħmlu għal numru ta' snin. Jiena tfuliti mill-belt, tfuliti trabbejt ta' Ġiesu Knisja l-belt ġimgħa kbira dejjem kienet hemm. Ma mbagħad meta ġejt hawnhekk 28 sena ilu kienu qaluli li qed issir dil-wirja u dħajruni niġijaw. Kien hawn Mario Bonnici li kien il-fundatur li bdijaw, bada jorini kif nagħmel da xogħol u minn dak nallaw bqajt għaddej. Ħobba ħafna da xogħol, qed nistennih minn żmien qabel, aħna kważi nippreparaw qabel il-miliet bħala tpinġija bil-lapes. Din se tkun il-35 sena li se tkun qed tittella wirja ta' din ix-xorti fil-Marsa u Kallejja appella biex il-pubbliku ma jitlifx din l-opportunità li jara l-esebizzjoni ta' dan ix-xogħol. L-appell tiegħi huwa biex tiġu żuruha din il-wirja. Il-wirja tiftaħ il-ħadd 17 ta' Marzu u tibqa' sejra sa 6 Lajt. Miftuħin kuljum, 5 ix-xirka u ġimgħa kbira nagħmlu ħin twil miftuħin. Din il-wirja se tkun miftuħa bejn is-6 u l-10 ta' filgħaxija.